Razzett fi triq il-Meril f'ħalaxa inħakam minn nirien qawwija ftit tal-ħin qabel nofs il-lejl. In-nirien infirxu b'mod maġġel, tant li laħaq inqeret ħafna tiben u tinda li tintuża l-baqar. Id-daħna qawwija li kienet tidher minn diversi lokalitajiet fil-qrib waslet biex fis-sigħat bikrin ta' filgħodu diversi persuni nġabru fuq il-post. Kif juru dawn il-filmati amatorjali, in-nirien kienu se jkomplu jinfirxu f'parti oħra tar-Razzett, fejn mazz tiben ieħor beda jdaħħan. Madankollu s-sitwazzjoni ġiet ikkontrollata mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili li marru fuq il-post b'4 fire engines u wettqu ħidma ta' madwar 4 sigħat. Minkejja dan iżda n-nirien kienu għadhom ma battewx għal kollox sa tard l-għada wara nofsinhar. Għad mhux magħruf x'wassal għal dan l-inċident li fih fortunatament ħadd ma weġġa'. One News huwa infurmat li kawża tan-nirien is-sit tilef it-tiben kollu li xtara s-sena kollha u li bħalissa ma jkunx iktar għal bejgħ.